Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar l-inkompetenza li qed jimxi biha l-Gvern fil-pjan ta' ristrutturar għall-Air Malta. Joseph Muscat qal li kemm l-stakeholders u anke l-unions li kienu involuti fid-diskussjonijiet mal-Gvern qalu li saru qatt ta' żbalji fil-pjan ta' ristrutturar. Fosthom figuri ħżiena u proposti li ma jindirizzawx setturi kruċjali bħal dak tal-kargo. Li aħna nappellaw biex ikun hemm rethink qawwi ħafna dwar il-mod ta' kif qed jitmexxa dan il-pjan ta' ristrutturar. Li l-Gvern iħares bis-serjetà li isalva l-Air Malta. L-oppożizzjoni talbet biex tipparteċipa fil-pjan ta' ristrutturar, iżda l-Gvern ġie lid-deputati Laburisti fuq l-Steering Committee tal-Air Malta jiffirmaw dokument ta' konfidenzjalità. Il-Gvern talab lill-Oppożizzjoni tiffirma dokument ieħor ta' konfidenzjalità dwar il-korrispondenza bejn il-Gvern u l-Kummissjoni Ewropea fuq l-Air Malta. Tama li din it-tip ta' messaġġ jieħdu l-Gvern u jiskrappja anke dan il-confidentiality agreement li qed jgħidilna biex niffirmaw. Aħna m'għandna bżonn l-ebda tip ta' agreement biex ma nagħmlux sara l-Air Malta. Aħna wellidnija l-Air Malta u rriduha tkompli tikber. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar id-diskriminazzjoni fuq il-ħaddiema. Il-Gvern qed jassigura impjieg lil ħaddiema biss f'każ li l-ħaddiema li ser jibqgħu mal-Air Malta ikunu magħżula mill-kumpanija. Min-naħa l-oħra jekk tiġi adottata l-proċedura tal-Astin First Out skont il-ftehim kollettiv, il-Gvern mhux jintrabat li jagħti impjieg alternattiv. Il-Partit Laburista jemmen futur għall-Air Malta temm jgħid Joseph Muscat u se jibqa' fuq l-Steering Committee. Aħna ħanibqgħu fil-Steering Committee, ħanibqgħu mhux għax qed niġu trattati tajjeb, imma ħanibqgħu b'rispett lejn il-ħaddiema ta' l-Air Malta. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm Gavin Golija u Mary Louise Colero Preka li fis-sigħat li għaddew qalet li l-ħalfa tal-lealtà tal-Oppożizzjoni hija lejn il-poplu u m'għandha bżonn l-ebda kuntratt biex tħares l-interess nazzjonali.